Joe Friġġieri huwa magħruf għal bosta ġeneri differenti, fosthom is-saġġi, il-poeżiji u n-novelli. It-tim tagħna ltaqa' ma' Joe Friġġieri sabiex jitkellem miegħu dwar il-kitba għat-teatru. Jiena bdejt nikteb it-teatru meta ġejt lura wara li kont qed nistudja Milan u fettilli nagħmel dram li kien fih xieren ta' atturi li mbagħad ħafna minnhom baqgħu jaħdmu miegħi l quddiem. Kien dram ta' Diego Fabbri, il-produzzjoni tal-Moviment Azzjoni Soċjali, diriġejtu jiena maqlub għal Malti u nħadem fit-Teatru Manuel u mbagħad l-Istitut Kattoliku għamilni ħanki Għawdex. Imbagħad bdejt nikteb id-drammi jiena, għamilt naturalment ħafna traduzzjonijiet ta' drammi għaliex bekk titgħallem, meta titraduċi titgħallem. Iddiriġejt ukoll 8 drammi ta' Shakespeare Sant'Anton, imma mbagħad ktibt ukoll drammi oriġinali. 6 drammi osra, atti uniċi, imma mbagħad ktibt ukoll 5 drammi twal. Mid-Djarju ta' Sara, Tkun darb'oħra Michelangelo, Trappisti, Caravaggio l-inkjesta u l-aħħar wieħed li ktibt L-Anja ta' Ċinju fuq l-aħħar jiem ta' Sokrate. 3 minn daw id-drammi għandhom sfond storiku. Jiena ma nsejħilhomx drammi storiċi, imma biss sfond storiku. Għaliex nieħu l-personaġġi storiċi, Michelangelo, Caravaggio, Sokrate, u mbagħad indaħħalhom ġo storja fittizja maħluqa minni li pereżempju fl-ewwel dram li semmejt Tkun darb'oħra Michelangelo jaqgħad il-passat mal-preżent. Allura inti għandek il-preżentaturi fi studio ta' television, fi studio televiżiv, illi qed jagħmlu kollegament ma' Michelangelo Firenze. Imbagħad nerġgħu lura llum. U llum għandek il-problema li l-Ministru jrid jiddeċiedi liema proġett se jagħżel. Għax kien sar fi żmien il-kontroversja fuq l-imbierek Teatru Real u l-diżinji u l-pjan ta' Renzo Piano li ħafna ma kienx oġobhom insomma dak iż-żmien. U jiena kont ktibt dram Tkun darb'oħra Michelangelo donni bil-ħsieb li għalkemm dak iż-żmien il-pjan jew il-proġett ma sarx, forsi xi darba kellu jsir fil-futur. Naturalment il-proġett tat-Teatru Real ma sarx, minflok il-post fejn kien hemm it-Teatru Real ma nbeniex teatru, imma nbena minfloku il-Parlament, veri xi ħaġa saret. Veri hemmhekk għandek il-possibilità meta qed tikteb dram illi timxi minn ħin għal ieħor minn żmien għal ieħor tal-istorja u toħloq storja fittizja b'ambjent jew fuq ambjent u b'karattri storiċi. Pereżempju fid-dram Tkun darb'oħra Michelangelo daħħalt ukoll element mużikali qawwi biex jiena lil dak li jkun nużaw dak li jsejjaħ l-effett Brechtjan, niddistanzjah mill-biografija u nġalu jirrifletti fuq dak li qed jara u fuq dak li qed jisma'. Naturalment, meta inti qed tikteb dram, għandek bżonn qabel xejn li jkollok storja tajba, l-iktar ħaġa, l-iktar element importanti fid-dram huwa l-plott. Harold Pinter darba kien qal, "Give me a good story and I'll give you a good play." Tuni storja tajba u ntikom dram tajjeb. Imma mbagħad naturalment barra l-plott, barra l-istorja, għandek bżonn ukoll tiżviluppa d-dialogu. U d-dialogu jrid ikun mexxej u naturali. Ġifieri d-dialogu jrid ikun jaqbel mal-karattru li jkun qed jgħidu, li jkun qed jitkellem, ma jridx ikun imġebbed, jrid ikun qed jinħass bħalli kieku qed ikellmek issa dak il-ħin. Hemm element u fattur interessanti ħafna fil-kitba tad-dram u dan huwa l-element tas-sorpriża li inti u anki l-atturi imma inti stess li tkun ktibtu qatt ma tkun taf sew kif se tirreaġixxi l-udjenza meta d-dram jiġi ppreżentat jew rappreżentat qudiemhom u anke l-atturi stess ġieli jkunu sorpriżi. Jgħidulek jiena ma stennejtx li meta dik il-battuta n-nies kienet se titħaq l-udjenza kienu se jitħu. Allura inti trid imbagħad
terġa' tikkalkula ftit l-effett li tkun tixtieq, jew tħallih kif ikun, u jekk ma jogħġbokx, irid ikollok ukoll il-kuraġġ li tibdlu. Imma dik hija ħaġa interessanti illi inti il-teatru huwa xi ħaġa ħajja, jiena dejjem ħadd pjaċir ħafna nara d-drammi tiegħi jinħadmu, kelli wkoll x-xorti u l-opportunità li nara nies oħra jipproduċu daw id-drammi, pereżempju Albert Marshall u Mario Zoppardi, dejjem kont inkun kuntent għaliex kważi inti tkun tixtieq tara producer, direttur, kif se interpreta x-xogħol tiegħek. Min jikteb id-dramm, l-awtur, mhux bil-fors li dejjem huwa l-aħjar interpretu tax-xogħlijiet tiegħu. U bħalma inti tissorprendi ruħek bir-reazzjoni tal-udjenza kultant, tista' wkoll tissorprendi ruħek u ħafna drabi b'mod pożittiv bl-interpretazzjoni li jagħtiha producer jew direttur ieħor. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.